Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-istazzjon tiegħu Net Television kompla dej bil-kampanja sabiex jeqret l-akbar attività ta' solidarjetà nazzjonali f'pajjiżna l-Istrina. Għalkemm il-President ta' Malta matul il-Presidenza tiegħu ħadem fuq li ħadem sabiex ikabbar bl-aktar mod possibbli l-qasam tal-volontarjat f'pajjiżna, illum il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel kruċjata sħiħa sabiex ipoġġi f'dubju l-integrità tal-President ta' Malta George Abela. Attakki li huma instigati sabiex iġelu li l-President jirreżenja mill-kariga tiegħu. Minn hawn nitlob il-President issadni ġejja konteda ma' ħafna ħbieb u kulħadd kelma waħda jgħid dan għandu jirreżenja. Jiena lija il-President għandu jirreżenja. U daqshekk hu. Nirringrazzjaw. President mill-lum stess għandu jirreżenja. Kandlu bied il-kwalità minn persuna daqshekk għolja fil-pajjiż u l-klikka ta' madwaru għal familjari tiegħu dika imma imperruttarab, assolutament. U jiena naqbel ma' ħafna nies li qegħdin jgħidu li l-President Abela għandu jirriżenja. Responsabilità kbira għandu jirreżenja. Jekk kienu l-każ vera dan għandu jirreżenja minn hemm. Dan l-appoġġ aħna tajnilu nazzjonalisti u poġġiħem Dr. Gondi. Dawn l-attakki koordinati bdew mill-blogger tal-Partit Nazzjonalista Defni Caruana Galizja. Il-miri ta' dawn l-attakki hija Darlene Zerafa, li taħdem fl-uffiċċju tal-President u sservi b'mod volontarju fuq il-bord tal-Community Chest Fund. Qed jingħati li Darlene Zerafa ġiet offruta għajnuna fl-istudji tagħha li jservu bħala għajnuna fix-xogħol tal-Community Chest Fund. Iżda hija rrifjutat din l-għajnuna u baqgħet tħallas minn buta dan il-kors li kienet qed tagħmel. Kors illi għamlitu biss sabiex tkun tista' toffri l-għajnuna tagħha lil Malta Community Chest Fund. Dawn l-attakki li għaddej bihom il-Partit Nazzjonalista u l-medja tiegħu huma ntiżi sabiex isir bojkott għall-Festa Nazzjonali Maltija tas-Solidarjetà l-Istrina. Fil-fatt kienu bosta l-partitarji nazzjonalisti li jappellaw lil pubbliku sabiex din l-attività tiġi bojkottjata u ma jingħatawx aktar donazzjonijiet waqt din l-attività. Il-problema tiegħi però nerġa' ngħid hija li mbagħad isir abbuż għax għalija da abbuż minn dak il-flus li ngħatajt flok investejthom fil-familja tiegħi, flok stajthom lit-tifla tiegħi u jew kellha flok tajthom il xi organizzazzjoni li jiena forsi nissapporti aktar jew li għandi iktar għal-qalbi. Tafdom, ma tafdomx, tiddubita x'ħad tagħmel, darb'oħra ħaddi donazzjoni. Li sakemm idum jindanajt il-poplu, li sakemm idum President tali għandna. Jiena min-naħa tiegħi ma naqbel qatt illi nagħtu għajnuna lill-Istrina.